Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ajdoħ! X'mur tal dak? Donnu għaw xi festa. Ieħor u ieħor. Tassew nieħu gost nisma' dawn il-murtali, l-aktar fil-għaxija. Meta nismagħhom, immur niġi nittawal mit-tieqa u nara jirnexxi li x'nilmaħ ħafna kuluri fis-sema. Il-murtali tal-kuluri bħal donnom jagħtu kulur lis-sema. Dawk tal-kuluri kunu tassew sbieħ u bħal donnom jixelu s-sema fid-dlam. Inti tħobbhom il-festi? Il-festa ma tfissirx murtali biss, imma ħafna u ħafna aktar tradizzjonijiet Maltin li huma tassew speċjali u li għalihom jiġu jżuruna ħafna turisti minn barra minn Malta. Ejja nagħmlu daqsxejn storbju, ejja nagħmlu naqra ħoss, ejn nimlew ir-razzett kollu bl-istorbju u bil-ħoss. Kika toqli jitrumbetta, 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 Kika toqli jitrumbetta u Zizi tamborli. Tetu toqli ċirimella, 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 tetu toqli ċirimella u Zizi tamborli. L-istrumenti nħobbu ndoqqu biex nimlew kwamaw bil-ħoss, mużika mal-banda ndoqqu mal-orkestra rrid indoq. Baba toqli l-klarinett, il-klarinett, il-klarinett, baba toqli l-klarinett u Zizi il-vjolin. Nunu toqli il-kitarra, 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 Nunu toqli il-kitarra u Zizi il-vjolin. L-istrumenti nħobbu ndoqqu biex nimlew kwamaw bil-ħoss, mużika mal-banda ndoqqu mal-orkestra rrid indoq. Smajtuhom lil Zizi u sħaba idoqqu mal-banda. Tridux nisimgħu ftit ħsejjes ta' strumenti tal-mużika bin-nifs u ngħiduhom flimkien. Zizi għandha f'idejha trumbetta. Kif inhu l-ħoss ta' trumbetta Zizi? Dan hu l-ħoss ta' trumbetta. It-trumbetta. Tetu se jdoq il-klarinett. X'ħoss jagħmel il-klarinett Tetu? Dan hu l-ħoss tal-klarinett. Il-klarinett. Baba qed iġġor trumbun. Semmawlna ftit baba. X'ħoss għandu it-trombun? It-trombun. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.